L-Imħallef irtirat Antonio Mizzi iddikjara li ħadd qatt ma avviċinah jew kellmu dwar iż-żewġ talbiet għall-liberta proviżorja li saru mill-aħwa Degiorgio, illi huma akkuzati bl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia flimkien ma' Vince Muscat. L-eks imħallef Antonio Mizzi li sa sentejn ilu kien għadu jservi fil-bankijiet tal-ġudikatura kien ċaħad iż-żewġ talbiet għal-bejl li sarulu fis-7 ta' Awwissu u fit-2 ta' Ottubru tal-2018. L-istqarrija affirmata mill-avukat Stephen Tonna-Lowell inħarġet wara li ġimgħa l-oħra fil-qorti nstemaw recordings li fihom feċċ l-isem tal-imħallef irtirat Antonio Mizzi. Melvin Tewma, il-middleman fil-każ tal-assassinju ta' Caruana Galizia, qal li talba l-ħelsien mill-arrest kienet se tmur quddiem l-imħallef Antonio Mizzi, bl-isem tiegħu jissemma b'mod ċar fir-recordings ta' Tewma. L-imħallef Antonio Mizzi huwa r-raġel ta' Marlene Mizzi, eks membru parlamentari Ewropew fis-sem il-Partit Laburista. Wieħed irid ifakkar ukoll li wara x-xhieda ta' Melvin Tewma, Marlene Mizzi ħarġet titlob li tiġi revokata il-maħfra presidenzjali li jingħata l-middleman u akkużatu li qed jikdeb. Skont testimonjanza li diġà ħarġet fil-qorti, l-imprenditur Jorgen Fenek qal lil Melvin Tewma li Kiċ Kembri ma rikellem lil Antonio Mizzi minħabba ix-xieħ b'referenza diretta għal Joseph Muscat. Antonio Mizzi kien ukoll l-istess persuna li kien tqabbad minn Muscat biex jifli ir-rapport tal-inkjesta Grant.